Il-laqgħa ta' korteżija bejn il-Prim Ministru u l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija waslet għal battibek fil-Grupp Parlamentari Nazzjonalista. Għal din il-laqgħa Delija ħamjaw lid-deputati nazzjonalisti Clyde Puli u David Agius li appoġġjawh bis-saħħa kollha sabiex jilħaq kap. Il-preżenza tagħhom f'din il-laqgħa ġabet rabja fil-Partit Nazzjonalista, partikolarment fost id-deputati nazzjonalisti. Sorsi qrib il-Partit Nazzjonalista qalu ma' The Times of Malta li l-preżenza tagħhom f'din il-laqgħa ta' importanza ma kienx f'posta. Il-preżenza tagħhom ikkonfermat kif Clyde Puli u David Agius huma l-favoriti tal-kap Adrian Delija biex jokkupaw il-kariga ta' viċi kap tal-partit u viċi kap għall-affarijiet tal-Parlament, b'Delija jagħti l-appoġġ kollu lil dawn iż-żewġ deputati. Tant li d-deputat nazzjonalista Robert Arrigo kellu jikteb ittra fl-istess gazzetta sabiex it-tesserati nazzjonalisti jindunaw li huwa se jikkontesta. Fl-ittra Robert Arrigo qal li qed jerġa' jirrafferma l-ħsieb tiegħu li jikkontesta l-elezzjoni ta' viċi kap li ser issir fix-xhur li ġejjin. Pass li se jagħmlu wara li fi kliemu fl-elezzjoni ta' Ġunju għamel suċċess personali meta kiseb 2000 vot iktar mill-elezzjoni tal-2013. Arrigo qal li jekk jingħata l-fiduċja tat-tesserati, il-ħidma tiegħu bħala viċi kap se tkun fuq bażi volontarja. Botta lejn Adrian Delija li apparti l-paga ta' kap tal-Oppożizzjoni irid jitħallas ukoll mill-Partit Nazzjonalista minkejja li għandu problemi finanzjarji kbar. Iżda Robert Arrigo mhuwiex xi wieħed mill-favoriti tal-kap Adrian Delija. Apparti Arrigo, deputat Kristi De Bono u Chris Sajt ukoll meskludewx li jikkontestaw għall-kariga. Anki Clyde Puli u David Agius iddikjaraw li huma interessati li jikkontestaw għal viċi kap tal-Partit Nazzjonalista. Fil-kariga ta' viċi kap tal-Partit u tal-Parlament bħalissa Beppe Fenekadami u Mario De Marco. Iżda minkejja li għadhom fil-kariga, Adrian Delija la talab lil Fenekadami u wisq anqas lil De Marco biex jattendu miegħu għall-laqgħa li kellu mal-Prim Ministru.